The Malta Airport Alive 2013 Cycling Challenge for Cancer. Din hija l-ewwel maratona li ser tiġi organizzata minn grupp ta' ċiklisti li rridu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' numru kbir ta' persuni li għaddejjin jew li fil-futur jistgħu jgħaddu minn żminijiet diffiċli. Ser ikun f'Lulju li ġej meta 40 ċiklist ser ikunu qegħdin iwettqu maratona ta' 720 km. Maratona li ser tieħu lil dawn iċ-ċiklisti fi 3 tibliet Ewropej: Londra, Pariġi u Brussell. Għalkemm żgur li mhux ser tkun sfida faċli għaċ-ċiklisti, dawn jinsabu l-kol ħerqana li jlestu din il-maratona li ser tkun qed tgħin lill-eluf ta' Maltin u Għawċin. Tkellimna ma' Duncan Berry, ċiklist u kif ukoll wieħed mill-organizzaturi ta' din l-attività. Bħala ċiklisti aħna l-saħħa hija xi ħaġa li dejjem għal qalbna ovvjament għax inti li qed noħorġu bir-rota u noħorġu hemm min joħroġ anki 3 darbiet 4 darbiet fil-ġimgħa. Għandna min ħareġ il-bieraħ f'dak il-maltemp li qed nagħmluha biex inżommu dejjem saħħitna dejjem għall-aħjar. Issa min ta' breast cancer hija xi ħaġa li taffettwa l-maġġor parti tan-nisa, waħda minn kull 8 nisa ikollhom breast cancer. Jien għandi żewġ tibliet tiegħi, ġifieri ovvjament hija xi ħaġa anki viċina qalbi. Ta' kull sena dawn iċ-ċiklisti ser ikunu qegħdin jorganizzaw din il-maratona li ser tkun qiegħda tgħin għaqdiet volontarji differenti li jaħdmu ma' persuni li qed jiġġieldu kontra l-marda tal-kanċer. L-ewwel organizzazzjoni li din is-sena ser tkun qiegħda tgawdi minn dawn il-fondi hija l-Breast Cancer Foundation, għaqda li taħdem qatih ma' nisa li jbatu minn din il-marda. Il-flus li ser jinġabru minn din l-ewwel maratona ser jiġu investiti f'riċerka sabiex tiġi studjata l-ġenetika tal-poplu Malti Għawċi, ġenetika li tista' tgħin sabiex navvanzaw fl-għarfien tagħna fuq din il-marda li taħsad tant ħajjiet. Tkellimna mal-professur Mark Sherry, il-moħħ, wara din ir-riċerka li qed issir mill-Università ta' Malta. Riċerka fuq da breast cancer għaddejja 4 years ago. Breast bħala cancer, il-breast cancer mhux oġġett wieħed huwa familja ta' breast cancer, jiġifieri kulħadd kważi għandu kanser unik għalih innifsu. U waħda mill-aims tad-dinja tal-mediċina huwa li nsibu trattament speċjali għal kull persuna kważi, dak li seħ personalized medicine, li inti jkollok bullet, target, titfaħħa u tolqod biss dak. U dir-riċerka hija indikata l-iktar għal dik in-naħa. Xem differenzi bej cancers differenti li huma fil-breast, kif nistgħu narfuhom, x'testi nistgħu nagħmlu biex narfu d-differenza biex imbagħad nisperaw fil-futur nkunu nistgħu niffurmulaw treatment partikolari għal dak il-breast cancer li noqtlu l-kanser mingħajr ma noqtlu l-persuna. Għat-tnedija ta' din l-inizjattiva attendew il-mara tal-kap tal-Oppożizzjoni Kate Gonzi, mart il-President ta' Malta Margret Abela u kif ukoll mart il-Prim Ministru Michel Muscat. Din ma kienx l-ewwel inizjattiva li s-Sinjura Muscat attendiet brabta mal-ġlieda kontra l-kanċer tas-sider. Fil-fatt matul dawn l-aħħar snin hija saret waħda mill-aktar personalitajiet f'pajjiżna li titkellem favur aktar prekawzjoni min naħa tan-nisa f'pajjiżna sabiex din il-marda tkompli tiġi miġġielda. Speċjalment fejn jidħol breast cancer, nħoss li għatem ħafna xogħol xisir fejn huwa awareness li mhux kull mara u kull tfajla taf li dan huwa din hija marda li għandha daqshekk riperkussjonijiet u naħseb li allura meta jkun hemm dal-attivitajiet nieħdu l-opportunità li kemm jista' jkun aħna immexxu l-messaġġ li ejja nieħdu ħsieb tagħna nfusna speċjalment bħala nisa, bħala nies li forsi għandna tfal anke bniet, kemm jista' jkun niċċekkjaw lilna nfusna. Dawk kollha li jixtiequ jagħmlu donazzjoni favur dan il-proġett jistgħu jagħmlu dan billi jidħlu fuq is-sit www.alivecharity.com.